Huma ħafna dawk li wara 40 jum ta' sawm jieklu l-ħelu tradizzjonali assoċjat ma' dawn iż-żminijiet fosthom il-bajt tal-għejd u l-figolli. One News mar f'ħanut tal-ħelu fl-Imsida fejn tkellem mad-dulċier Luke Friġġieri dwar il-preparamenti tad-dulċiera għal dawn il-festi. Ma nibdew minn xahar qabel nippreparaw bil-mod ċertu xogħol jista' jiġi preparat minn qabel u hekk Alla jrid issa ħadd joħroġ kollox. Mistoqsi dwar il-figolla tradizzjonali, dan id-dulċier spjegalna li għal dawn il-festi, id-dulċiera għamlu total ta' 8500 figolla b'numru ta' forom ta' annimali differenti u tradizzjonali fosthom il-ħaruf. Friġġieri spjegalna li sabiex saru dawn il-figolli intużaw aktar minn 1500 kg tal-ewspur. Ma' One News, id-dulċier spjegalna li l-kumpanija għadha qed tuża l-istess riċetta tradizzjonali. Il-figolla kulħadd kellu r-riċetta tiegħu f'sens m'hemmx riċetta spesifika kulħadd dik. Però l-figolla tagħna speċjalment issir bl-ewspur, issir tradizzjonali fix-shapes tal-annimali u hekk hija dejjem l-istess baqgħa. Friġġieri spjegalna kif il-figolla hija tradizzjoni għal dawn iż-żminijiet għal fatt li hemm storja ħelwa warajha. It-tradizzjoni bdiet il-figolla kienet bħala offerta qabel bdiet tradizzjoni. Fil-fatt bekk għandha l-bajt mwaħħal magħha huwa sinjal ta' fertilità. Apparti l-figolli, huma ħafna nies li jħobbu jiklu l-bajt tal-għejd fejn saħansitra wieħed jista' jinnota il-kisem il-isbaħ kif ukoll id-dettall fuq iċ-ċikkulata. Għal dawn il-festi, dan id-dulċier żagħżugħ spjegalna li b'kollox intużaw total ta' 3 tunnellati ta' ċikkulata sabiex b'kollox ipproduċew 2000 bajda tal-għejd.